Nafuha bħala triq dejqa mħarbta u mwarba iżda xorta tqanqal kurżità fost dawk li għaddu minna biex jevitaw it-traffiku tal-inħawi taż-żejtun. U żgur dawn jistaqsu min jaf kif kienet din it-triq fl-antik. Din it-trejqa li taqgħet naħa miż-żejtun ma tassilx f'Marsa Xlokk, issa se tkun suġġett ta' proġett ta' tisbieħ u aċċessibilità biex tirrispetta l-użu li din kellha fi żmien ir-Rumani, żmien li għalkemm ħalla l-legat tiegħu f'Malta, ftit napprezzaw il-valur storiku li ħallew dawn il-ħakkiema bikrin. Dwar dan tkellimna mas-sindku taż-Żejtun Joe Attard li biswit il-villa Rumana fiż-Żejtun spjegalna kif f'dak iż-żmien dan il-passaġġ kellu użu importanti ħafna għar-Rumani għaliex minn din il-villa setgħu jassu l-Port Ruman ta' Marsa Xlokk. U li rridu nagħmlu huwa illi minn hawn għal tas-silġ illi llum jinsab fil-żona ta' limiti bejn iż-Żejtun u Marsa Xlokk noħolqu il-modija li kienu jużaw dak in-nies iż-żmien. Dak iż-żmien in-nies minn hawn kienet tul triq xoplaġin illum hekk nissejjaħ it-triq kienu jixbdu għal naħa ta' tas-silġ. Kull maw inqas minn kilometru bogħod, jiġifieri bil-pass kienu jaslu u kienu jaslu anke mbagħad sal-Port Ruman. Il-fdalijiet tal-villa fiż-Żejtun jikkonfermaw li fis-sit kien jinħadem iż-żejt. Għalhekk din il-modija kienet waħda kruċjali biex dan ikun esportat il barra minn pajjiżna. Issa lan se jkun biex din ir-rotta storika terġa' tinħoloq b'mod li wieħed jista' jgawdiha bil-pass fejn se jaraw wkoll siti kulturali oħrajn bħal Kappella ta' San Niklaw. Forsi ftit kienu jobstru li dawn l-inħawi iħadnu l-legat storiku ta' dan it-tip u fil-fatt Attard spjegalna wkoll li dawn is-siti li se jkunu s-suġġett ta' dan il-proġett mhumiex uniċi. Dan qal kif il-wirt storiku kulturali jibqa' sejjer sal-inħawi ta' Dellimara, wirt li għadna rridu nisfruttaw u nitalmu dwaru. Jiena ngħid illi iż-żona arkeoloġika ta' tas-silġ l-ikbar waħda li hawn Malta fil-fatt illi tibda minn żmien preistoriku u tibqa' sejra anke sa żmien il-Biżantini, jiġifieri 500 sena wara Kristu, fejn it-tempju pagan żviluppa f'Bażilika Nisranija, għandek l-isbaħ post illi huwa ċavetta kulturali biex inti tirriġenera iż-żona t'isfel ta' Malta.